Għadu kmieni sabiex jiġi deċiż għandix titwaħħal speed camera fil-bypass tas Central Link għadna ma nafux fejn għandha titqiet u bliema limitu ta' veloċità. Kien sostna f'April tal-2021 il-Ministru Ian Borg fil-Parlament meta dak iż-żmien kien responsabbli mit-trasport. Għadu aktar minn sentejn u ħadd ma jaf fejn weħlu dawn l-istudji. Sa dan it-tant erġajna rajna traċedja oħra fit-Toroq Maltin. Bħala konsiljer bir-responsabilità kollha, kellna meeting iż-żewġ partiti, iż-żewġ konsiljieri tal-partiti, il-Ministeru, pressajna fuq Transport Malta biex jagħmlu speed camera. Għadhom qegħdin jagħmlu l-istudju, tal-lejsa l-istudju, tal-misħija. Speed camera imminenti f'din it-triq. Fuq l-oħra. Mhux sewwa, taħt l-tfajla bħal dik, mhux sewwa. Il-ġimgħa filgħodu Net News staqsal lil Robert Tabela fejn waslu dawn l-istudji bil-Prim Ministru jinsisti li speed camera mhux se tkun qiegħda solvi l-problemi li hawn fit-toroq filwaqt illi farfara fuq il-poplu. Speed camera mhix se solvi l-problemi kollha, hija waħda mid-diversi għodot illi l-istat għandu biex jikkontrolla aħjar il-sigurtà fit-toroq tagħna, mhix qed ngħid assolutament m'iniex qed neskludi l-installazzjoni ta' aktar speed cameras madwar il-pajjiż, mhux neċessarjament f'post speċifiku ma madwar il-pajjiż. Però hemmhekk ukoll għandek diversi għodot li wieħed irid juża fl-aħħar mill-aħħar tibqa' responsabbiltà tas-sewwieqa. Net News għal darba darbtejn staqsa lil Robert Tabela dwar l-istudji li suppost saru minn Transport Malta iżda Bela akkosta kollox rid jevita illi jikkommetti ruħu fuq din it-triq partikolari. Wara sentej l-istudji għax kien hemm studju jekk għandux isir speed camera jew le, l-istudji fiex waslu? Nerġa' ngħid, ma nitkellmux fuq post speċifiku, nitkellmu fuq sistema sħiħa. Il-Prim Ministru tkellem biss dwar il-bżonn ta' dibattitu nazzjonali dwar is-sigurtà fit-toroq għalkemm bost qed jinsistu li żmien l-istudji spiċċa kif it-kaxkir tas-saqajn qed jissarraf f'imwiet ta' qraba u ħbieb ġenituri u wlied. Dan spjegaħ ukoll il-Journal Times of Malta bit-titlu fl-editorjal Il-prokrastinazzjoni toqtol. Fil-waqt li l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Assigurazzjoni appellat lill-awtoritajiet sabiex jiġu installati l-kameras. Dwar il-fatt li l-Gvern tikaxkar saħħ fuq din il-kwistjoni ta' sigurtà fit-toroq, staqsejna lis-Segretarju Parlamentari Chris Bonnet illi min-naħa tiegħu ma qabilx. Kommessi li nibqgħu għaddejjin illi jkollna t-toroq tagħna iktar siguri. F'April ta' sentejn ilu issa l-eks-Ministru tat-Trasport Ian Borg kien qal li kienu għaddejjin l-istudji fuq l-speed cameras. Għadhom għaddejjin l-istudji għaddew sentej qed jgħidu li l-Gvern qed jipprokrastina ruħu. Le l-Gvern jipprokrastina ruħu żgur mhux se naqbel magħha, però ovvjament dawn huma affarijiet illi irdu jsiru bil-mod tajjeb. U skont Chris Bonnet l-affarijiet qed isiru b'mod tajjeb. Qed isiru fil-kliemek bil-mod tajjeb imma qed isiru bil-mod ukoll. Qed isiru bil-mod li għandhom isiru. Intant, Robert Tabela fakkar illi nofsija qabel ma seħ l-inċident fatali li ħata fil-ħajja ta' Casey Xiberras kien hemm roadblock tal-pulizija fil-post għalkemm fl-ebda ħin ma kommetta ruħu illi ser isiru l-speed cameras fil-post.